Il-ħelsien, aspirazzjoni ta' kull ġens. Tul l-istorja tiegħu il-poplu Malti għadda minn taħt idejn diversi ħakkiema li użaw lil pajjiżna l-iskopijiet militari u ekonomiċi tagħhom. Eżatt wara t-tieni gwerra dinjija l-Imperu Ingliż beda jikkollassa u diversi ġnus bdew il-ġlieda tagħhom għall-ħelsien. Bid-differenza ta' pajjiżi oħra, Malta rnexxilha tikseb il-ħelsien mingħajr qatra demm. Kien il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien il-Perit Dom Mintoff li fl-1971 innegozja mal-Ingliżi pakkett finanzjarju tas-sew tajjeb għal Malta li permezz tiegħu l-Gvern żviluppa l-pajjiżna f'kull qasam fosthom fis-saħħa, fl-edukazzjoni u l-infrastruttura. Kien il-31 ta' Marzu tal-1979 meta l-Ingliżi uffiċjalment għalqu l-bażi militari f'pajjiżna u l-Gvern ta' dak iż-żmien ħalef li pajjiżna qatt iżjed ma jintuża minn ħakkiem barrani u ġie ddikjarat bħala newtrali u pont tal-paċi fil-Mediterran. Il-Prim Ministru ta' Malta Dom Mintoff fil-lejl tal-31 ta' Marzu tal-1979 xel it-torċa tal-ħelsien fuq il-Monument tal-Ħelsien, xogħol tal-skultur Anton Anġus. Flimkien mal-Prim Ministru Mintoff xel id-dawl tal-Ħelsien George Agius, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Jum il-ħelsien tal-2013 hija l-ewwel darba li missier Malta ħilsa, il-Perit Dom Mintoff, mhux qed isegwi ċ-ċerimonja li tfakkar il-jum li tant ħadem għalih.